Għaddejjin ġmielhom it-tħejjiet tal-ktieb tisir mill-qalb kif il-ġimanet News kellu l-opportunità li jara l-proċess tal-istampar fi stamperija fil-Qrendi. Tkellimna mal-koordinatur ta' dan il-ktieb Paolino Xiberras li spjeganna x'għandu differenti dan il-ktieb mill-edizzjonijiet ta' qablu. Din is-sena l-ktieb huwa literalment prodott Malti għal Maltin. Ġifieri qed ngħidu li kull riċetta li hawn hija magħmula minn prodotti li jsibu imkabbrin Malta u li huma fis-supermarkets jew fil-ħwienet u b'sempliċi riċetta li hija magħmula minn chefs professjonali ġiet adattata għal kċina lokali tad-dar. Din is-sena hija 13 l-edizzjoni ta' din il-pubblikazzjoni li hija inizjattiva li apparti li tiġbor fondi għal skop nobli tiffoka fuq it-talent lokali mill-aspett kulinarju. Fil-kummenti tiegħu il-President ta' Malta George Vella qasammana l-preparamenti li qed isiru għall-istrina. Minnaħa l-oħra l-attivitajiet l-oħra mbagħad kan pereżempju din orbu għall-Fun Run fejn allura hemmhekk ukoll nedejnija diġà u nistennew li jkollna konkurrenza kbira ħafna, però kif għad postijiet oħra. Ġifieri l-biraħ stess nidejna anki il-crowdfunding, hija sistema illi bija dak li jkun qiegħed jikkontribwixxi xi ħaġa żgħira meta jieħu servizz mingħand nies li kumpanniji li jidħlu f'dis-sistema, però kif għamilt il-komment il-biraħ l-istrina tiġi ġurnata waħda biss fis-sena. It-talbiet qegħdin matul is-sena kollha. Bħal dejjem, il-qlieħ kollu ta' dan il-ktieb se jmur għall-istrina bris il-Malta Community Chest Fund.